Hops, isolament imċaħda mill qraba id din is sitwazzjoni ta' disprament li anzjani fi djar tal anzjani et jesperjenzaw 24 sija kuljum seba' jiem fil-ġima, e kif pajizna et jerġa jara ta' kazijiet pozitivi ta' COVID-19 fi djar tal anzjani Dan intqal mill gazzet tal-lum fejn għatta persuni jesprimew dak li anzjani jilom għaddejim minnu għal-ġimat u xur sħax, mo speċjali dawk li jinsabu fi djar tal anzjani tal-gvern. U ma li li dan jipproteġu l-anzjani. Iżda dan mandux bil billi jissakru bħalli kiko jinsabu fħabs bejn erba il-bot minn anzjani oħra fl-istess residenzi. L-anzjani jistaw bis jaraw li raba tagħhom meta dawn tal-axħar jamlu appuntament minn zmin qabel u jkunu jistaw jarawom bis sal ftit minuti. Fl-axħar ġimat l-autoritajiet tas-saħħa ħadu d-deċiżjoni residenti fid djar tal-anzjani li jinstabu pozittivi għal COVID-19 ma jkunx hemm spazju tal-iżolament jittiedu fil- il-faċilità Samaritan. Palissa f'din il-faċilità imma dwar 77 pazjent. Bil-professur għawċi t-kommenti dwar dan fl-axar bulettin dwar il-Covid. Dan huwa l bħala long-term um, facility fejn inti għandek kem is um, il-servizzi bħala kura bħala anzjani manka emme kun jistaw jinataw u kol servizzi bħala dawn li huma pazjenti li huma pozittivi per mezz tal-Covid. -tal Uħut mid-djar tal-anzjani xorta wahda et jaraw zida ta' kazijiet pozittivi kull ġima. Il-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawċi nar il-ġimgħa għalet li jatem ħames djar tal-anzjani li qed jirreġistraw każi ta' anzjani pożittivi. Fil-waqt li hemm mal kważi 200 anzjan pożittiv għall-COVID.